Jien nixtieq nuża ftit din l-intervista Melvin biex nibgħatu messaġġ hemm barra. Ejja l-ħaġa nitilqu mill-punt li aħna nifhmu l-kulħadd. Lin-nies għaddejjin f'ħajja maġla, lin-nies kulħadd għandu l-impenji tiegħu, it-tfal illum kollhom mhux biss il-homework imma jkollhom ħafna attivitajiet ekstrakurrikulari u xi drabi inti taljena rasek ġifieri aħna mhux qed ngħidu għax in-nies jew il-qraba ta' dawn il-persuni huma persuni li qed jagħmlu dan l-aspett b'neglect. Ma naħseb il-ħajja tant kemm il-proċess tal-ħajja, tant kemm il-ħajja nippruvaw nimluha daqs bajta, tant kemm hawn attivitajiet tista' tagħmel li xi ftit jew jista' jkun li taljena ftit rasek. U aħna hawnhekk qed induru fuq il-qraba, qed induru fuq persuni differenti u qed infakruhom li jisma' dawn il-persuni, il-ġenituri tagħkom, in-nannit tagħkom jieħdu pjaċir li jiltaqgħu magħkom. Aħna fl-aħħar collaborative platform li kellna tas-settur tal-anzjani din bdiet tissemma. U aħna allura ħadna din l-inizjattiva li nixprunaw dan il-messaġġ hemm barra, din mhux ħajqaf hawnhekk għaliex anke aħna bħala awtorità rridu l-stakeholders kollha jingħaqdu magħna. Aħna ma rridux nagħmlu kampanji waħedna, anzi aħna iktar ma nkunu qed naħdmu bid-dialogu u b'kollaborazzjoni aktar ikun aħjar. Waħda mill-iktar stakeholders importanti ħajkunu l-qraba. Li rridu nisimgħu l-qraba li x'jista' jkun li hemm ċertu miżuri li forsi qed jillimitaw. Forsi l-ħinijiet ta' fix-ħin qed jaċċettaw il-qraba li jistgħu jitlu f'dik id-dar residenzjali. Minnaħa l-oħra rridu naslu f'punt li anke djar residenzjali jorganizzaw aktar events fejn il-qraba jkunu mistiedna. Għaliex jekk inti għandek persuna forsi medija xi ftit jowis bil-ħajja tagħha l-fatt li tirċiev invit, il-fatt li tkun informata li ġejja event. Ħajjejnek biex inti tieqaf tirrifletti u tattendi għal event speċifika. Ejja nħarsu minnaħa l-oħra tal-istorja, ġifieri li tara dak it-tifel li qed imur jagħmel ftit volontarjat u hawnhekk qed inqanqlu s-sens tal-volontarjat ma' dak l-anzjani jitkellem, jiddiskuti u hawnhekk huwa il-famuż ta' il-ħidma li għandha ssir bejn ġenerazzjonijiet differenti. Aħna rridu niftakru li dawn id-djar residenzjali u dik il-messaġġ l-ewwel messaġġ li rridu nibagħtu li aħna ma rridux djar residenzjali fejn in-nies joqogħdu bil-qiegħda matul il-ġurnata kollha jieklu jirċievu l-kura u daqshekk. Aħna rridu djar residenzjali li jibqgħu jimmassimizzaw il-ħolma ta' dak l-anzjan. Aħna bħala awtorità li nirregolaw is-settur mit-tfal sal-anzjani nemmnu li kemm jekk inti għadek tifel, kemm jekk inti persuna b'diżabilità, kemm jekk inti anzjan, inti għandek ħolma. Dorna diversi djar u rajna eżempju l-presepju. Li huma stess għamluh il-presepju li tiltaqa' ma' anzjan li jgħidlek isma' xina kont nattendi l-mużew. U għalmuni il-mużew dak iż-żmien għalmuni nagħmel il-presepju tal-karta pesta għalmuni nagħmel il-pasturi bil-ġibs u hawnhekk reġgħu tawni ċ-ċans li ngħix it-tfulija tiegħi. U kemm hu sabiħ dak il-mument li inti anzjan li ta' kontribut li ta' ħafna x'joffri qed terġa' timmassimizza t-talent tiegħu u jerġa' jħossu parti mill-komunità. Ġifieri li inti qed tara t-tiżjien anke ħafna djar residenzjali taw iċ-ċans lil persuni li jgħixu f'dik id-dar stess li jiddekoraw il-kamra tagħhom b'affarijiet li kienu jużaw kull sena. Jista' jkun li dawk l-affarijiet li huwa oġġett materjali, imma dak l-oġġett materjali warajh għandu emozzjonijiet. Jiena minn ħatijajt inħeġġeġ anke l-assessuri tagħna li meta jaraw l daw in-nies jifqu jkellmu ftit. Lilna ma ħatiswina xejn. Anzi aħna ħanifqu nirċievu aktar feedback, imma ma dak l-individwu li inti waqaftu smajtu. Li inti waqaftu qattajta xar minuti kwarta ħdejh tisimgħu. Kemm xi ħaġa li ma tistax tħallas għaliha. Li inti qed tiddedika l-ħin illum nafu li l-ħin sar jusfu ħafna flus u kważi ċertu ħin laqas tista' tixtrih. U aħna bħala awtorità nieħdu din l-inizjattiva li waqt li qed nagħmlu l-visits u l-inspections tagħna qed nifqu ma' individwi differenti u qed nitkellmu magħhom. Qed nitkellmu magħhom mhux biss issa kif konna nagħmlu qabel mill-lenti biss li jismu biex insiru nafu x'qed jiġri fis-servizz. Imma biex il-dak li jkun qed inkunu ta' spalla.
Irridu nħeġġu l-kulħadd. Biex f'dan iż-żminijiet nippruvaw li anke jekk għandna diffikultajiet, anke jekk hemm issues, dawk l-issues nelbuhom. Nelbuhom għaliex meta inti qed tara persuna bit-tajjeb u l-ħażin tagħha li qiegħda waħedha irridu naraw li l-kol kemm aħna bħala poplu ninnaqdu u ngħinu f'dan il-mument.